Anzjan ta' 78 sena mill-Marsa jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kmieni dalgħodu weġġa' f'ħabta ħedon fit-triq Ardanam f'Birzebbuġa. L-anzjan kienet isuq Toyota Starlet mid-direzzjoni ta' Birzebbuġa meta ħabat ma' karozza Opel Astra misjuqa minn anzjan ieħor ta' 62 sena minn Birzebbuġa li kienet ġejja mid-direzzjoni opposta. Fuq il-post issejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili li kellhom iqaxxtu partijiet mill-karozza sabiex l-anzjan ikun jista' jinħareġ mit-tifrik. L-anzjan ittieħed l-isptar b'ambulanza fejn kien iċċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt u qed jinżamm għall-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Is-sewwieq tal-Opel Astra ma sofra l-ebda ġrieħi għal xi ħin it-triq ingħalqet tat-traffiku. Intant madwar siegħa wara seħħ inċident ieħor tat-traffiku din id-darba f'Burmarrat. Mill-investigazzjonijiet li għamlet il-Pulizija jirriżulta li l-ħabta seħħet bejn motur misjuq minn raġel ta' 47 sena mill-Gudja u Toyota Vitz misjuqa minn mara ta' 30 sena mill-Imsida. Iż-żewġ vetturi kienu qegħdin jinstgħu fl-istess direzzjoni tal-mosta fejn allegatament il-mara daret fuq il-lemin tagħha bil-konsegwenza li l-mutur sab il-karozza qudiemu u baqa' dieħel b'impatt qawwi fil-bieba tan-naħa tas-sewwieq. Is-sewwieq tal-mutur imbeżaq minn fuq u tkaxkar għal xi metri sakemm spiċċa taħt il-bankina. Fuq il-post waslet ambulanza li ħadet lis-sewwieq tal-mutur l-isptar Mater Dei fejn jinstab li qed isofri minn ġrieħi gravi u li jinsab fil-periklu tal-mewt. Iżda tard wara nofsinhar huwa ma baqax fil-periklu tal-mewt. Fuq żewġ każijiet infetħet inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Edwina Grima.